From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kif il-koll nafu llum kemm ħaġa sabiħa li qed infakru l-Madonna taħt titlu ieħor. Għandha diversi titli għax il-Madonna takkumpanjana f'ħafna episodji fid-dinja kollha. Il-bniedem ta' kumpanjaha u allura l-bniedem isib fiha dik l-om li tieħu ħsibu. Illum qed niċċelebraw it-titlu tal-Madonna ta' Monte Carmeli, ta' din l-Olja l-Karmelu. Din l-Olja li fil-fatt bdiet verament b'esperjenza tal-Profeta Elija li se nisimgħu anke l-ewwel qari fejn rid juri li Alla huwa Alla tagħna huwa l-veru Alla lil-Lut u għamel prova u dejret ċar li Alla hu verament mal-bniedem. Imbagħad kien hemm bosta rġiel li xtaqu li jinqatgħu mid-dinja u jmorru jgħixu fuq din l-Olja bħala eremiti. U hemmhekk twaqfet l-Ordni tal-Karmelitani li għandna xorti li għadhom mal-sana sal-lum. U aħna Malta anke nistgħu ngawduhom u għalhekk inselmu ħafna u nitolbu għal ħutna il-patrijiet Karmelitani u l-patrijiet Karmelitani skalsi u s-sorijiet ukoll Karmelitani. Kemm grazzja kbira li llum ukoll nistgħu niċċelebraw dawk kollha jiena wieħed minnhom għax insultajt jisimni Charles, però li ġejt imsemmi għall-Madonna tal-Karmelu, għal minu Karmel, Carmen, Charles, hija esperjenza sabiħa li jkollok il-Madonna protettruċi tiegħek. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, nirringrazzjaw anke tal-li tagħna l-Madonna bħala om tagħna li tieħu ħsiebna li tħarisna. Nitolbuh li tgħinna ħalli bħal Madonna aħna wkoll verament inħallu li Alla jkun kollox għalina, jkun fiċ-ċentru tal-qalb u tal-ħajja tagħna. U nitolbu l-Madonna tgħinna ħalli nsibu l-maħfra tagħha. Kemm sabiħa dik it-talba tal-konċizzjoni u Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba aqra lil grazzja li noħroġ minnha mingħajr ħtija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej lill-Verġni Glorjuża Marija. Tidħol għalina quddiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għal dak li hu l-muntanja vera tagħna, Ibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien, Elija talaq fuq l-qaċċata tal-Karmel, ixteħet wiċċu fl-art u qiegħed wiċċu bejn irkubtejh. U qal lill-qaddej tiegħu: itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tala' ħares u qal: m'hemm xejn. Qallu: erġa' mur 7 darbiet. U l-qaddej tala' 7 darbiet. Ma s-7 darba qabad jgħajjad: ara, hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija: mur għid lill-Aħab, arma l-karru u inżel qabel ma tilħqek ix-xita. Malli dan ismewwiet swiet, qam ir-riħ u bdiet nieżla x-xita kbira. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nimxu warajk kull fejn tiħodna Verġini Marija flimkien, nimxu warajk kull fejn tiħodna Verġini Marija. Mulej, min jagħmar fid-dar tiegħek? Min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Flimkien, nimxu warajk kull fejn tiħodna Verġini Marija. Min jgħix blaħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid is-sewwa f'qalbu? Min ma jqasqas bil-sienu u ma jagħmilx id-den il-lajru, ma jgħajjarx il-lajru. Flimkien, nimxu warajk kull fejn tiħodna Verġini Marija. Min ma jistmax lil bniedem ħażin imma jweġġaħ lil min jibża mill-mulej. Flimkien, nimxu warajk kull fejn tiħodna Verġini Marija. Ħinja dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Kif kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu ħutu, waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu: ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżdu jieġeb lil dak li kellmu u qallu: min hi ommi? Min huma ħuti? Imbagħad mettidu lejn id-dixxipli tiegħu u qal: dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel irrida ta' missieri li hu fis-sema, dak huwa ħija, oħti u ommi. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Kien ħossek kull darba li taqra il-kelma tal-Alla, speċjalment anke l-Vanġelu, kull darba tara kemm hija sabiħa l-imħabba ta' Alla għalina. Hekk għaliex illum jekk hemm xi ħaġa sabiħa hija proprju din li Ġesu jrid jurina. Kemm meta nibnu ħajjitna fuqu, u speċjalment fuq il-kelma tiegħu, fuq din l-esperjenza tiegħu li ġabilna ta' dan Alla li xtaq li jaqsam magħna l-ħajja tiegħu, qed jgħidilna li aħna saħansitra nidħlu f'intimità miegħu tant li insiru ommu ħutu. U naħseb din hija waħda mill-affarijiet sbieħ li llum qed titħabbrilna. Li aħna jekk verament narfu ngħixu din il-kelma li Ġesu qed joffrilna, l-esperjenza tiegħu, però nibnu ħajjitna fuqha. Mhux ta' b'xejn li Ġesu ma ħbilna xejn u ma daħaqx bina. Ġesu kellu s-sinċerità biżżejjed li jgħidilna isma' jekk tiġi warajja ixħatilek innifsek, erfa' salibek. Ma tistax tħobb lill-Alla u lill-flus fl-istess ħin. Min ikun quddiem ma jistax joqgħod hemm. Tkun fuq wara biex verament tkun quddiem, meta ma tippreżentax lek innifsek bi prosunzjoni. Għallimna ħafna affarijiet li lilna anki umanament jabluna aħjar aħseb wara quddiem Alla biex inkunu ġenerużi, biex inkunu twajbin kemm tkellem fuq l-imħabba, kemm tkellem fuq kif nistgħu nibnu r-rapporti ta' bejnietna, tantu hekk li qal din ix-xewqa tiegħi ħassa li tħobbu lil xulxin, din ix-xewqa tiegħi.
ila li xtaq li verament aħna bejnietna jkun hawn atmosfera sabiħa ta' verament taħwa il-kol fejn aħna kemm sabiħa meta fuq il-postijiet ta' xogħol tagħna, fil-familji tagħna, fid-djar tagħna, fil-laqgħat soċjali tagħna. Inkunu kapaċi nibnu din il-ħbiberija ġenwina kemm sabiħa meta tara din u kemm ingawduha. U għalhekk Ġesu xtaq li aħna din l-esperjenza tiegħu nagħmluha tagħna. Nagħmluha tagħna ħalli minn issa kif kien qed jgħidu noħolqu din is-saltna talla, ġifieri din l-esperjenza talla u aħna din hija responsabilità tagħna, speċjalment tagħna l-insara li aħna verament din l-esperjenza talla nagħmluha tagħna biex noħolquha mbagħad fis-soċjetà tagħna. U għalhekk sabiħ meta Ġesu mbagħad fetħilna qalbna għal batut għal minu verament miġruħ, għal minu fil-bżonn, għalhekk fetħilna qalbna ħalli ma jkunx hemm iktar differenzi bejnietna ta' minu sinjur u minu fqir. L-esperjenza tal-ewwel insara kienet sabiħa ila lix propju toffri din l-istampa ta' insara li bejnietom kienu jaqsmu kollox għax ma kienx hemm differenza, imma ħadd ma kien joqsu xejn. U din hija s-sabiħ ta' din il-kelma tal-li qed joffrilna u għalhekk qalilna li nkunu ommu u ħutu kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-sema, ġifieri min jisma' din il-kelma tiegħi li ġejja minn Alla x'jiena dak li qed ngħid kif qal Ġesu dak li qal biex ngħid missieri biex verament imbagħad naslu biex nidħlu f'din ir-relazzjoni sabiħa. Jew ingawdu din l-esperjenza, jew nagħmlu tagħna din l-esperjenza, jew noffru din l-esperjenza madwarna ħalli noħolqu ambjenti sbieħ fis-soċjetà tagħna, ħalli nagħmlu differenza aħna l-insara bħalma għamlu l-ewwel insara fi żmienhom. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla anki li tagħna il-Madonna biex tgħinna f'din il-mixja tagħna lejn il-ġenna. Persuna li verament Ġesu xtaq jagħtina xi mudell ħafna ħaj ta' esperjenza ta' mara li qalet liva tagħha lil Alla, għexet għalih, għexet fil-grazzja tiegħu u saħansitra kienet kapaċi tasal anki biex meta rat il-Ġesu jibgħat baqgħet hemm taħt is-salib fid-dulur tagħha li aħna tant napprezzaw. Ejjew nduru lejha wkoll u nitolbuha li tieħu ħsiebna bħala l-om tagħna. Nirringrazzjaw lil Alla ta' din l-imħabba tiegħu. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Hekk sabiħ li llum nitolbu l-ewwel nett għal ħutna, il-Karmelitani u t-Teresjani, għat-Terzjari kollha Karmelitani, għal dawk kollha li jisimhom għal Madonna. Jew nitolbu verament biex il-mulej permessa l-Madonna jieħu ħsiebhom ħalli verament f'Marija jsibu mudell ħaj ta' kif jistgħu jimxu it-triq tagħhom għall-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll li mixjin f'din it-triq bħala mitimbin. Għatina l-grazzja li narfu l-kelma tiegħek, li narfu dik il-kelma li ġejja minnek, ħalli nibnu ħajjitna fuqha, ħalli nkunu kapaċi nbidlu f'xi ħaġa sabiħa li tagħmel bidla fis-soċjetà ta' madwarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalodu qamu muġuha, inkwitati, morda, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom il-barka u l-ħarsien tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom ħalli tagħtihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżiż mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Biex xieraq illum induru lejn il-Madonna u nitolbu għatieħu ħsiebna u tħarisna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mallam tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima il-festa ta' Ommok Marija taħt it-titlu tagħha tal-Karmelu. Għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. U nfaħruk, nbarkuk, u nxandru il-kobor tiegħek fil-qima li qed noffru llum lil Marija dejjem Verġni taħt it-titlu tagħha tal-Karmenu. Ili nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem lil Ġesu ibnek. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art u mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk li tolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex bir-rajħ bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu, iben Marija u iben Alla. Dan hu l-istess Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, taqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna lkoll. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, Qaddis u l-isem tiegħu nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira
ta' Qaddisa ta' ibnek taħt it-titlu tagħha tal-Karmenu, intajtna sem mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa lis-salvana bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, neħlisna minna tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħdiena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta l-Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk kereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Obżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma uran il-inti jomna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħanna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta sidna Ġesu kien marbut ma' kolonna u msawwad. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uren l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tikuni bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-dbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma ura li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infern, kull ġenera rriħ kolla, specialment dawk, l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru ta' tbatija. Meta l-sidna Ġesu qabbew blewda tas-salib. Missierna li jinti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejdu fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli-grazza mlija l-mulej miegħek,
Mberk indi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma ura li inti jomna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna għadnobitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missiena li inti fis-smawiet itqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li kinajdu li xaħna turufnatu li tefa. Li let nitnedu aħna nikpu nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja melaw fukatatana dawwalina u krajnietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-truframent l-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missiena li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-walej bijek, mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistruħu ma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier etern Alla, ħenna lina, ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba tal-ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żiet safja, itlob għalina, Om li żiet nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem maquda malla, itlob għalina, mera ta' dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultan tal-anġli, itlob għalina, sultan tal-patriarki, itlob għalina, sultan tal-profeti, itlob għalina, sultan tal-apostli, itlob għalina, sultan tal-martri, itlob għalina, sultan tal-konfessuri, itlob għalina, sultan tal-verġni, itlob għalina, sultan tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultan amnista minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultan tal-sema, itlob għalina, sultan tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultan tal-familja, itlob għalina, sultan tal-paċi, itlob għalina, Madonna tal-Karmenu, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħafridna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għat li inna għaddija tijek muli Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem mis-saħħa fil-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu il-għela ta' dejjem. Bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li xitar u l-ispir taż-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intkom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġib ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li l-qimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Ek li nħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-demm aziz tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.